Il-ħadd 5 ta' frar saret l-ewwel tellieqa tal-ġiri huwa mġewwa ta' qali sponsorjata minn Garmin u Spinach Fitness Center. Dan l-event ġie organizzat minn żewġ atleti li m'hemmx bżonn ta' introduzzjoni, Dermit Galia u Fabio Spiteri. L-iskop ta' dan l-event kien li jżidu l-interess għat-triathlon għal kulħadd b'mod speċjali liż-żar li huma l-futur tagħna. Għalkemm it-temp kiesa ma kienx dik li toħroġ mid-dar, xorta waħda kien hemm grupp tajjeb ta' atleti żgħar kif ukoll kbar.